poplu ta' Malta u għawdex. Jien bħala uffiċjaroli fil-kolb tal-polizija. Insomma, s-saħalina minn da, jien frejn, sawa, l-għamil l-ispettu l-għanak. Ġejta u f'dan il-maħzen sabiħ, kollu xol, ta' Triton Carnival Company, għax palma tafu, palma rajtu fuq il-medja soċjali, jien ħankun fuq il-karru tagħhom. Unur kbir għalija, ma dan nies, ma dan zazax, palma jgħid l-għanak. U issa ħana rawwiċ, siħbi l-għanak, naraw flimkien. Emmu, rispettu l-għanak u il-karru tal-karnival. Grazzi l-kumpanija Triton Carnival Company ta' dan il-ġest sabiħ li għamlu li għamlu l-Lenart fuq il-karru tagħhom. Ejja minn hemm.